Il-qasma fil-Partit Nazzjonalista hija ċara, membri tal-Eżekuttiv Nazzjonalista ħassewhom skomdi iwieġbu dwar il-kap Bernard Grech u ma ċaħdux li hemm manuvri biex Charles Bonello jitellaq waħdu għal segretarju ġenerali. Fost dawk li ma wieġbux kien hemm Michael Fenekadami u d-Deputat Nazzjonalista Beppe Fenekadami u impjegat ta' David Kaza. L-istess Kyle Mifsud, Kunsillier Nazzjonalista fiż-Żurriq u ħaġa waħda ma' Roberta Mezzola. Anke id-Deputat Nazzjonalista Paula Mifsud Bonnici kienet skomda twieġeb. Bħalhom kien hemm ħafna oħrajn li baqgħu deħlin fid-dar ċentrali brasom baxxuta. Wara l-artiklu li kiteb Emanuel Gallia, missier sieħba ta' Delija kontra Bernard Grech u bil-kap nazzjonalista jarmi lil Gallia billi jgħid li ma jafx minnu, anka jekk Gallia apparti li hu l-kunjatu ta' Delija huwa wkoll attivist nazzjonalista Awċi minn familja magħrufa, it-tensjoni u l-ġlied fil-Partit Nazzjonalista reġa' ħareġ fid-der fl-aħħar jiem. Il-ġlied u l-konfużjoni qed jikkargaw meta bħalissa għaddejjin manuvri biex Charles Bonello, il-mażul ta' Gonzi PN, jidher li se jtellaq waħdu għal kariga ta' Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista.